Fost proġetti fil-Belt Valletta li kisbu l-barka tal-UNESCO, hemm dak ta' restawr fuq partijiet mill-bini ta' dar il-Mediterran għal-konferenzi biex dan isir mużew interattiv dwar l-istorja medika fi żmien l-ordni. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-preżenza tal-Ministru Edward Zamit Lewis, intqal kif il-UNESCO qalet biċ-ċar li l-interventi fl-infrastruttura tal-MCC biex ikun possibbli l-proġett Reliving the Sacra Infermerija se jħallu effett pożittiv fuq il-ġawra storika ftar fil-belt. Dan għaliex se jirrispetta s-sensittività tal-bini, fil-waqt li jirrispetta wkoll l-estetika li bija dan imbena fi żmien il-kavallieri. Il-kap eżekuttiv ta' dar il-Mediterran Pierre Fenech qal li għalkemm il-proġett b'investiment ta' 10 miljun euro tfassar għal kbir u skont kriterji tal-UNESCO stess, dan ma naqas xejn mis-sodisfazzjon li hu stess ħass bil-barka tal-organizzazzjoni. Aħna ġejna informati wkoll li l-UNESCO qed jużaw il-proġett tagħna bħala best practice barra minn Malta kif bini storiku bħal dan jiġi utilizzat kif se nagħmlu aħna bażikament. U dak għattina sodisfazzjon kbir għax turi l-laqgħa li kellna kemm għadna attenti biex il-fibra ta' dan il-post ovvjament ma missujiex għad-detriment tal-istess post. Ix-xogħol infrastrutturali se jinkludi tiswijiet fl-arkata ta' bejn is-sala l-kbira u ż-żgħira, rinnovar tal-kappella ta' Perellos, tindif f'ċertu kmamar u proġett ta' aċċessibilità għax-shelters tat-tieni gwerra dinjija. Kollox sar biħsieb li Reliving the Sacra Infermerija jibgħat lill-viżitatur lura żminijiet bikrin tal-bini ta' dar il-Mediterran b'teknoloġija augmented reality. Din se tippermetti li permezz ta' app fuq il-mobile, personalitajiet storiċi bħal Grammastru de Vallet jirrakkuntaw l-istorja huma stess. Fl-istess ħin se jkunu protagonisti wkoll binjiet oħra mad-dawra tal-port il-kbir bħal Bigi, fejn gwida teknoloġika se tirrakkonta l-istejjer ta' dawn il-binjiet. Qed issir riċerka bejn l-Università ta' Malta u nies mill-ITS minn dawk li jieħdu civil guides biex isir it-tekst li fuqu issa se jsiru dawn ix-xeni. Il-Ministru Edward Zamit Lewis qal li proġett bħal dan jippromovi wkoll il-binja bħala ħabb ideali għal konferenzi importanti bħalma diġà rajna fil-passat. Reġatenna li dan huwa settur importanti speċjalment f'xhur fejn it-turiżmu ma jkunx fl-aqwa tiegħu.